L-industrija tal-avjazzjoni f'pajjiżna qed esperjenza tkabbir b'saħħtu qed attira interess barrani. Tant li r-reġistru tal-ajruplani mistennija jaqbes 800 ajruplan irreġistrat Malta sas-sena d-dieħla. Barra minn hekk sal-ħarifa ser ikunu nataw 5 Aircraft Operating Certificates oħra. Dan ħabru il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia fil-ftuħ tal-konferenza Malta Aviation Conference and Expo Maze, li hija konferenza internazzjonali li tattira s-settur tal-avjazzjoni li sir f'Malta kull sena. Din il-konferenza tattira numru ta' delegati minn madwar id-dinja. Id-delegati li jattendu ma' dawk li ta' kuljum jieħdu deċiżjonijiet f'dan is-settur u l-organizzazzjonijiet rispettivi tagħhom. Ħafna minnhom iservu f'diversi rwoli eżekuttivi bħal kapijiet eżekuttivi, sidien ta' kumpaniji, investituri flimkien ma' nies oħra li jaħdmu fl-industrija tal-avjazzjoni. Din il-konferenza hija pjattaforma l-investituri l-professjonisti li operaw f'din l-industrija biex jiltaqgħu ma' dawk li jipprovdu s-servizzi fil-livell lokali fl-industrija tal-avjazzjoni. Wieħed mill-fondaturi tal-Mej spjega li wara suċċess għall-konferenza ta' snin li għaddew fejn kien hemm għad kbir ta' parteċipanti, din il-konferenza ser tibqa' żomm posta bħala l-akbar konferenza u expo li qatt saret f'Malta. Maze hija konferenza internazzjonali li ssir kull sena, bħalissa qiegħda r-raba' edizzjoni tagħha u ġġib hawn Malta il-madwar 250 jew 300 delegat illi jiddiskutu il-futur tal-avjazzjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta għal-Brigadier Jeffrey Kurmis qal li l-viżjoni tal-awtorità hija li tkompli tattira aktar kumpaniji lejn Malta. Iżda dan it-tkabbir jeħtieġ li jkun sostenibbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aron Farrugia qal li l-industrija tal-avjazzjoni qed tesperjenza tkabbir b'saħħtu qed tattira interess barrani. Żied jgħid li din l-industrija b'saħħitha toħloq impjiegi ta' kwalità f'pajjiżna. Il-Ministru Farrugia spjega li l-Gvern qed jaħdem biex jiżgura li l-avjazzjoni tiġi rikonoxxuta bħala settur ewlieni fl-ekonomija ta' pajjiżna u tingħata r-rikonoxximent li tassew jixraqilha.